Wara li d-Deputat Prim Ministru Chris Fearne keċċa lil Neville Gafà mill-pożizzjoni li kellu fi ħdan il-Fondazzjoni s-Servizzi Mediċi, l-istess Gafà baqa jirrapporta għax-xogħol fl-uffiċju tiegħu f'Kastilja fuq bażi volontarja. Din l-aħbar ġiet irrapportata fil-Journal Times of Malta li komplet tajt li l-Kap taċ-Ċivil Marju Kutajjar iddikjara li hu ma jarax lok għall-impjiega Sur Gafà. Gafà hu s-suġġett ta' inkjesta li għaddejja dwar ħlasijiet irregolari għal viżas mediċi minn persuni midruba fil-Libja. Il-qorti trid tiddetermina jekk hemmx provi biżżejjed li Gafà kien talab għal ħlasijiet illegali ta' mijiet ta' eluf ta' euro sabiex jinħarġu viżas mediċi għal dawn il-Libjani. Fl-aħħar ġimgħat Ivan Grek-Mintov, mexxej ta' Alleanza Bidla, tkellem iktar minn darba dwar kif Gafà talab għal dawn il-ħlasijiet u dwar iż-żjara li għamel l-istess Gafà ftit tal-ġimgħat ilu fil-Libja. U spjega kif jumejn biss wara li l-Maġistrat Francisco De Pasquale talab li jixdu l-Libjani li qed jagħmlu l-allegazzjonijiet kontra Neville Gafà, l-istess Gafà kien il-Libja jiltaqa' ma' dawn ix-xhieda. Grek-Mintov allega li Gafà offra ħlasijiet ta' mijiet ta' eluf ta' euro lil kull wieħed minn dawn ix-xhieda biex ma jixdux kontrih. Mhux magħruf min kien se joħroġ il-flus għal dawn il-ħlasijiet. Biex mar il-Libja Gafà kellha tinħariġlu viża u sabiex seta' tinħariġlu Gafà qal li żjara kienet waħda uffiċjali. Madankollu l-Prim Ministru ċaħat li żjara kienet waħda uffiċjali. Minkejja l-fatti kollha li ħarġu dwar iż-żjara ta' Neville Gafà fil-Libja, l-allegazzjonijiet qawwija kontrih u l-kawża kontrih fil-qorti, Muscat ma rax raġuni biex ikeċċih mill-uffiċċju tiegħu. Anzi ddefendih u qal li qed jagħmel xogħol tajjeb, xogħol li milli jidher u fuq bażi volontarja.